Reviżjoni fl-iskema tad-diżabilità maħruġa mill-Awtorità tad-Djar se tagħti żieda finanzjarja lil kull min jibbenefika minn din l-istess skema. Fost l-emendi hemm żieda ta' 2,000 euro l-installazzjoni ta' lifts fi blokok ta' appartamenti privati u issa tammonta għal 7,000 euro. Lotja l-installazzjoni ta' lift f'dar privata żdiedet b'5,000 euro biex tammonta għal 20,000 euro. Fost miżuri oħrajn kien hemm bidla fir-rigward tad-dħul tal-applikanti. Dawk li jaqilgħu sa massimu ta' 25,000 euro huma eligibbli għal għajnuna 100%. Fir-reviżjoni tal-iskema tneħħiet il-klawsola li tisħaq li persuna tkun eligibbli jekk il-propjetà tagħha tammonta sa 250,000 euro. Dan fil-waqt li l-massimu ta' assi kapitali ta' individwu jistgħu jammontaw sa 150,000 euro. Il-Kummissarju għad-Drittijiet ta' persuni b'diżabilità Scicluna stqar li dawn il-bidliet saru wara li ntlaħaq ftehim bejn l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Bdejna nindunaw li għax persuna jkollha xi ħaġa mfadla, il-persuna ma kienx tiġi mejjuna għal dak ir-rigward, se tiġi penalizzata. Il-Housing Authority, il-Board, fehem il-concerns tagħna u aċċetta t-tibdiliet li ħdimna fl-aħħar mill-aħħar fuqhom flimkien. Ġifieri di se tkun qed tgħin ħafna iżjed nies milli kienet tgħin diġà qabel. Huwa saħaq li dawn l-emendi se jkunu strumentali biex persuni b'diżabilità jibqgħu jgħixu fil-komunità. Aħna bħala persuni b'diżabilità dik li nħarsu l-ewwel li nkunu nistgħu nibqgħu ngħixu fid-djar tagħna fil-komunità b'mod iżjed indipendenti u dawn l-affarijiet jgħinuk biex tgħix iżjed indipendenti. L-emendi f'din l-iskema huma l-ewwel minn serje ta' reviżjonijiet li qed isiru mill-Awtorità tad-Djar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.